Il-biża li konnettività permanenti bejn Malta u Għawdex taf twassal għal żvilupp mhux sostenibbli f'Għawdex turi li l-istituzzjonijiet f'pajjiżna mhux jagħmlu biżżejjed biex jipproteġu lil pajjiżna minn żvilupp eċċessiv. Hekk stqarr l-editorjal tal-Malta Independent fil-ħarġa ta' tlieta li foka fuq il-ħtieġa ta' żvilupp sostenibbli. Dan minkejja li fil-prattika l-liġijiet ta' pajjiżna qed iwasslu għal falliment assolut minn dan l-aspett. U għalhekk irridu noqogħdu attenti li ma nitilfux l-elementi uniċi tal-gżira Awċija kif il-fatt ġara f'diversi lokalitajiet f'Malta. Minkejja dan l-element ta' biża' flimkien ma' fatturi oħra fosthom finanzjarji ma jfissirx li kollox għandu jibqa' l-istess għal dawk li jkunu jridu jivvjaġġaw bejn Malta u Għawdex. Daniel Borch, il-kap eżekuttiv tal-Gozo Business Chamber, f'intervista ma' dan l-istess ġurnal, spjega li konnettività aħjar bejn iż-żewġ gżejjer hija essenzjali u jekk il-proposta tal-link permanenti se titħalla fuq il-xkaffa, allura għandu jsir investiment b'saħħtu fuq il-vapuri. Dan l-investiment għandu jkun ta' benefiċċju kemm għar-residenti kif ukoll għat-turisti biex ikun hemm inqas dewmien fit-traġitt. Il-kap eżekuttiv tal-Gozo Business Chamber min-naħa tiegħu saħaq li kull bastiment li jiżdied mal-flotta ta' trasport bejn Malta u Għawdex għandu jkun wieħed aċċessibbli għal kulħadd u li jilħaq il-kriterji neċessarji biex il-vapuri ma jkunux ta' dannu għall-ambjent. Aċċenaw kollha l-fatt li għandu jsir investiment fil-portijiet kemm tal-imġar kif ukoll taċ-ċirkewwa kif għamlu l-aħħar gvernijiet nazzjonalista. L-editorjal temm billi stqal li l-gvern għandu jagħmel aktar biex jinċentiva in-negozju f'Għawdex u biex jiżdied it-turiżmu sostenibbli f'din il-gżira li fl-aħħar mill-aħħar tiddependi kompletament mill-konnettività bejn Malta u Għawdex.